Austin qal li żmien il-Bużullotti għadda. Għada is-servizz jibda u għada is-dinja titbiddel dak li għandu x'jaqsam it-trasport. Iż-żmien tal-Bużullotti għadda. Illum Austin ma jrid iwieġeb lill-ġurnalisti dwar kif sejjer is-servizz ta' trasport pubbliku l-ġdid 3 ijiem wara li dan daħal fis-seħħ. One News irid jistaqsi lill-Ministru Austin sabiex jgħidilna jekk huwiex sodisfatt bl-ewwel 3 ijiem tas-servizz. Ministru sodisfatt imma bl-ewwel 3 ijiem Ilkom mhux issa jogħġbok jasra. Ma tix tikkommenta fuq l-ewwel 3 ijiem tas-servizz. Għana li kien billi tipprova tbella lill-mikrofon ġo ħalqi hija l-iktar ħaġa pastanza li tista' tagħmel. B'reazzjoni għal dan ftit tas-sigħat wara huwa ħareġ stqarrija u qal li m'għandux għalfejn jikkummenta għaliex l-arriva qed iżżomm lill-pubbliku aġġornat. Intant it-tielet jum tas-servizz der kajman meta mqabbel mal-jumejn ta' qabel, b'uħud jistennew fil-venda tal-Belt u ta' Sliema. Sakemm nidraw naqa' taħwit sakemm joqgħod sewwa trasport. Qabel konna karozza waħda mmur distep il-kasra ta' Sliema. Issa le, qabel ta' Sliema trid tmur San Ġwan, il-Gżira, dawk li nħawi ta' fuq. Issa dolodu dejt issa suppost għandha tiġi l-karozza li għandi bżonn issa. I think they've been planning this for a year now. So if that's the result of their planning, I think it's poor planning then. Il-kelliem għall-kumpanija Riva qal li l-uniċi ftit problemi kienu filgħodu fil-Florjana u qal li r-rotot qed joperaw kollha iżda b'inqas vjaġġi. Temm jgħid li ġie rreġistrat titjib fis-servizz meta mqabbel mal-jumejn ta' qabel iżda xorta waħda baqa' dewmien fl-istenni.